Fil-Palazz il-Kbir ta' San Anton ġiet iċċelebrata l-Qudiesa tal-Għid il-Kbir. Il-Qudiesa saret fil-preżenza tal-Eċċellenza tagħha il-President Marie-Louise Coleyro Preca u r-raġel tagħha Edgar flimkien mal-parteċipazzjoni ta' diversi tfal. Fl-omelija Patri Charles Tabone qal li l-faqar huwa nażba tal-ambjent li dak li jkun trabba fih. Is-soluzzjonijiet għall-faqar għal Patri Charles Tabone huma il-karità, in-nuqqas ta' egoiżmu, iżda l-aktar ħaġa importanti hija l-edukazzjoni lil fqir. Nażba oħra li wieħed qed jiffaċċja fil-ħajja tal-lum huwa id-dnub li sar il-jasar ta' ħafna nies. Iżda l-kull problema teżisti soluzzjoni, kompla Patri Charles Tabone, u s-sagramenti mqazzaw il-kelma tal-lum ma' soluzzjoni għad-dnub. Wara l-Qudiesa l-President Marie-Louise Coleyro Preca qasmet il-figolli li tfal preżenti. Iżda għat-tfal il-festa tal-Għid il-Kbir tfisser ħafna iżjed minn figolli u bajt tal-għid. Għalija jfisser li Ġesu qam il-mewt u fer kbir u ħafna jekk iktar. Għajt li Kristu qam il-mewt u issa qiegħed fostna. Qam Ġesu mill-mewt. Il-Qudiesa kienet speċjali għal President ta' Malta lix f'Sibt il-Għid tal-qed sena fil-kariga ta' President. U l-festa tal-Għid, xi tfisser għaliha? Inġeddet is-sens ta' positiveness li rrid inħares li l-ħajja bih. U jiena nittama li l-pożittività fil-ħajja tkun tassew valur għal kulħadd.